Minkejja li għaddew qatt ta' ġimgħat minn meta xelf pajjiżna d-dibattitu dwar l-introduzzjoni tas-surrogacy u d-dħul tal-ifriżar tal-embrjuni, impenn ta' Joseph Muscat mingħajr m'għandu l-ebda mandat elettorali għalih, sa issa l-Eżekuttiv tal-Partit Laburista baqa' ma tlaqqax biex jiddiskuti din il-kwistjoni taħraq. Fid-dawl ta' protesti fuq il-midja soċjali u anke fit-toroq fejn il-Maltin u l-Awċin wiġbu le għall-intenzjoni ta' Joseph Muscat li jdaħħal is-surrogacy u li jdaħħal l-ifriżar tal-embrjuni, l-inqas li wieħed kien jistenna kien propju lil mexxej tal-Partit Laburista ilaqqa l-eżekuttiv tal-partit tiegħu jħalli diskussjoni libera dwar dan is-suġġett. Madankollu għaliex jaf li internament hemm ukoll oppożizzjoni qawwija kemm għas-surrogacy kif ukoll għall-ifriżar tal-embrjuni, Joseph Muscat ma tax ċans biex issir din id-diskussjoni interna. Internament fil-Partit Laburista hemm minnu tassew urtat b'dan l-atteġġjament u qed jargumenta li mhux sew li Joseph Muscat saħansitra lanqas jafda lill-membri tal-eżekuttiv diskussjoni ħielsa u libera dwar dan is-suġġett li direttament jolqot ukoll l-aspett morali. Il-vot dwar l-emendi għal-liġi tal-protezzjoni tal-embrjuni fi stadju ta' tieni qari se jkun qed jittieħed illejla. L-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista diġà ddikjara li l-Partit Nazzjonalista jibqa' favur il-ħajja sa mill-konċepiment. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ta' free vote lid-deputati tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista fuq din it-tema.